Merħba, għall-election updates. Issa li l-Prim Ministru ħabbar uffiċjalment l-elezzjoni, l-ambjentalisti jistgħu jieħdu nifsa serħan hekk kif fl-aħħar fil-pajjiż għandna kampanja. L-għażla tal-Prim Ministru Robert Abiela illi jsejjaħ elezzjoni f'Mejju waslet sabiex il-partit imwiet ta' Cyrus Engerer baqa' ma twaqqafx. Dan probabbilment minħabba l-fatt illi t-temp nazzjonalna bħalissa ma jippermettix li Pinnur jaħdem bla rid. Il-partit li suppost kellu jkun l-aktar wieħed voċiferu favur l-abort spiċċa terminat qabel beda. Il-mexxej ta' Momentum Arnold Castola beda bl-ilmenti hekk kif il-banner tiegħu ġie mneħħi minn Cleansing Malta. Dan huwa eżempju ċar ta' kemm l-elezzjoni qiegħda fil-qrib. Għax sa fl-aħħar Dipartiment tal-Gvern qed jagħmel xogħlu u jneħħi l-imbarazz mit-toroq. L-ADPD ħabbret li slogan ġdid tagħha il-koll dak biss fieħsbu. Jidher li l-budget tal-partit huwa ristret ħafna wara l-maġġoranza tiegħu diġà ntefaq fuq kaxxi tal-valjum. Kawża tagħhom għadhom reqdin raqda ta' Kristu. In-40 sena u ma tellajna l-ħadd. L-Imperjum Ewropa huwa partit ieħor li jidher li m'għandux il-finanzi fis-suq, hekk kif jidher li propaganda tal-partit qed tiġġibed kollha minn Nokia 3310. Dak li intom tradituri. Jidher li l-kriżi finanzjarja kollha fl-Imperjum Ewropa nqalat għax il-membri kollha talbu refund tat-tassera. Meta ndunaw li di sewda. Ikollu jagħmel apoloġija dan! Il-Partit Nazzjonalista wiegħed li l-istudenti kollha tal-Health Sciences li ħajju lilhom stipendju għal kważi 1000 euro fix-xahar. Din il-proposta ntlaqat tajjeb ħafna minn min se jibbenefika minnha l-aktar is-sit ta' Big G's. Il-Partit Laburista nida setta proposti ġodda biex jindirizza ir-rati ta' twellit li dejjem qed jonqsu. Dan huwa fenomenu li ħadd ma jista' jispjegah, speċjalment meta wieħed iqis li f'dal pajjiż kulħadd jaħxi. Kull ġenitur se jibda jingħata total ta' 5000 euro għal kull wil ġdid, bl-ewwel 3000 euro jingħataw ma' 7 xhur ta' tqala. Però qatt m'hemmx konferma jekk il-flus hemm bżonn tirritornahom lura jekk tkorri wara 7 xahar. Li huwa fiċ-ċert huwa li t-tir ta' dawn il-proposti huwa li l-familji Maltin ikomplu jikbru biżżejjed biex isiru qawwa militari fihom infushom u b'hekk ikollna ħafna unstoppable families. Tajbetta! Thank you. Ija, Fifki!